George Gatt kien membru parlamentari Laburista l-15-il sena bejn l-1981 sal-1996. George Gatt u l-Perit Mintoff kienu ħbib kbar. Jirrakont episodju partikolari li juri kif il-Perit Mintoff verament kien jagħmel minn kollox biex iġib il-ġid tal-pajjiżna. Fil-80s meta kien hawn riċessjoni mad-dinja kollha, jiena kont wieħed minn dawk illi kont immur il-Bulgarija u kont inbieħ is-sigaretti u kont inbieħ il-jeans u tifhimni biex ngħinu lill-industriji ta' Malta u ma' Mintoff tagħmel kemm tagħmel qatt ma tkun għamilt biżżejjed. George Gatt kompla bin-negozju tal-familja lura Malta. Wara xi snin emigrat il-Kanada. F'dak iż-żmien huwa jirrakkonta kif għall-Perit Mintoff kienet weġa kbira jara li ħafna familji Maltin u Għawċin ikollhom jemigraw minħabba nuqqas ta' xogħol f'pajjiżna. Meta emigrajna barra biex tmur għax-xogħol alla volja kien hemm żminijiet li ma kienx hemm xogħol qed tifhimni kienu jaħtfuna lilna l-Maltin. Nies biżlejn, nies tas-sena, però kien joħodha bi kbir hu l-Perit mhux. George Gatt jirrakkonta l-emozzjoni tiegħu meta f'Diċembru tas-sena 1984 il-Perit Mintoff kien spiċċa minn Prim Ministru ta' Malta. F'Diċembru tal-84 minn għalija Diċembru meta Mintoff ta' over li Carmen Mifsud Bonnici. Konna poġġienu Johnny Dalli għadu ħaj mimni bl-omor illum. Dakinhar bkajt bid-mod daqs kam bkajt meta mietet ummi li qiegħda warajna f'xi ritratt. Qed tifhimni tant kont inħobbu, nibqa' nħobbu kemm intom ħaj. F'George Gatt, il-Perit Mintoff kellu fiduċja assoluta. Kont inkun id-dar għandu spiss, isna familja, kej jaqbadni jak fuq spallejja, kej jgħid li George jiena ċuvit tad-dar tiegħi nafdhom fidejk, jiġifieri meta trid ejja kont immur ngħinu nagħmlu konna nagħmlu nasru l-għanib flimkien, konna nagħmlu iż-żebbuġ qed tifhem. George Gatt ukoll jirrikonoxxi t-titjib li sar f'pajjiżna u l-frott li beda jikseb il-poplu Malti bil-politika tal-Perit Mintoff wara s-sena 71. Is-Salvatur ta' Malta, konna mdendlin minn xara, kanna wis faqar fil-ħamsinijiet u fis-sittinijiet, kanna ħafna faqaru. Ġifieri l-bniedem beda il-ħaddiem b'mod speċjali beda jieħorruħu mill-1970 il-qoddim. Jien niftakar pereżempju, jien għedt li kont naqra lira u nofs fil-ġimgħa. Imma ħanajli kienu il-ħaddiema pereżempju naġġar, lavrant kon ngħidu, dak jaqla sabaliri fil-ġimgħa. Imma wara sena il-paga żdiedet bitlet liri fil-ġimgħa ta' jiġifieri il-ħaddiem ħafna flus, il-ħaddiem intrafa minn xahru.